Il-ħaddim Awċi jibqa' l-qalb il-Partit Nazzjonalista u għalhekk bil-proposti tagħna ser inkomplu naħdmu biex nippremjaw il-bżulija. Hekk stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech hekk kif is-Sibt kompla jżur aktar postijiet tax-xogħol bħala parti mill-attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista għal-jum il-ħaddiem din id-darba f'Għawdex. L-impenn jibdew biżjara fil-lukanda ta' Ċenċ fejn iltaqa' mal-management u mal-ħaddiema tat-taqsimiet differenti tal-lukanda. Bernard Grech semma wkoll kif matul is-sena fl-istaġuni kollha il-lukanda trid tadatta żminijiet sabiex tkun tista' tilqa' fiha ammont sabiħ ta' turisti Maltin u anke Awċejn li jażlu li jieħdu vaganza. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jinsisti fuq l-importanza ta' aktar investiment f'turiżmu ta' kwalità. Wara ważar l-investiment Vini e Capricci fejn Bernard Grech iltaqa' ma' bosta klijenti u anke ħaddiema li flimkien mas-sit ta' din l-intrapriża Abram Said jaħdmu bla wafqien sabiex ikomplu jippromovu l-prodott lokali. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq fuq l-importanza li l-gvern għandu jkun ta' spalla sabiex in-negozji jkunu jistgħu jkomplu jikbru bir-riżultat li jinvestu fil-ħaddiema Awċin u Maltin. Il-politika illi aħna konvinti minna li nemmen fija jiena ta' kuntatt kontinwu ma' kull settur. Politika fejn kontinwament qegħdin niltaqgħu ma' anka nies fin-negozju illum kien l-opportunità morna ġewwa propju lukanda imma wkoll issa ġo stabbiliment illi iservi u jbieħ ħafna prodotti varji. Għaliex aħna għalina meta ngħidu nitkellmu fuq kwalità jfisser illi rridu nollu il-livell ta' dak kollu li nagħmlu. Waqt iż-żjara semma kif is-sidin tan-negozji fil-kumpless Gozzitano ilhom mill-2017 jiġu mweda li jsir rinnovar taż-żona fejn joperaw biex xogħol s'issa għadu ma bediex. Dan qed ixekkel in-negozju f'dawn l-inħawi fost l-oħrajn minħabba nuqqas ta' servizzi adekwati u spazji għal parkeġġ. Bil-gvern ma jonorax l-impenn tiegħu li wkoll jinvesti l-parti tiegħu kif jagħmlu s-sidin tan-negozji. Id-dialogu huwa l-iktar ħaġa importanti, però apparti dialogu jridu naslu għal commitments ukoll. Inna dejjem 2017 u nixtiequ li dar proġett iseħħ illum qabel għada fejn il-Malti, l-Awċi u l-Barrani jista' jgawdi ħafna iżjed minn dal-post. Matul iż-żjarat tiegħu Bernard Grech kien akkumpanjat mid-deputat Alex Borch u l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista li ser jikkontestaw fuq Għawdex. Fit-tmiem dawn iż-żjarat il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma l-ħtieġa li jinħolqu impjiegi ta' kwalità u sostenibbli f'Għawdex u gvern ġdid nazzjonalista se jkompli jisma', jinvesti u jwassal politika li tassew tirrifletti l-ħtiġijiet tal-ħaddiema.